Bħala nazzjon huwa importanti li nħarsu lejn l-ambjent b'mod iktar ħolistiku u nkunu aktar sensittivi għall-bżonn ta' bilanċ bejn l-ambjent naturali u l-iżvilupp. Dan intqal mill-President ta' Malta George Vella waqt laqgħa ta' korteżija li kellu matul il-jum tal-erba' mal-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent Robert Kutajjar. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll Erika Puglisevic, Gabriel Mikallef u John Baptist Camilleri li jiffurmaw parti mill-cluster tal-Partit Nazzjonalista responsabbli għall-ambjent. L-ewlieni ta' din il-laqgħa kienet sabiex jitresqu bosta proposti li ħadem fuqhom il-Partit Nazzjonalista rigward is-sitwazzjoni preżenti fis-settur ambjentali u l-aġir inaċċettabbli tal-Gvern u tal-awtoritajiet governattivi fejn jidħol l-ambjent ta' pajjiżna. Dan kif l-aħħar xhur madwar 9 każi tresqu kontra l-Gvern li fihom kien hemm ksur ovvju ta' regoli ambjentali. Fost dawn kien hemm ix-xogħlijiet f'Kemuna fejn saru xogħlijiet irregolari ta' service culvert. Fir-risposta tal-awtorità tal-ippjanar rapport li kien ħareġ l-Ombudsman dwar din l-investigazzjoni, l-awtorità avżat lill-Ombudsman Anthony Mifsud li se tkun qed tinjora rakkomandazzjonijiet li taf l-opinjoni finali fit-tmiem din l-investigazzjoni li kienet qajmet għall-ewwel darba mill-istess kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent Robert Kutajjar. Dan wara li l-istess opinjoni finali rakkomandat azzjoni min-naħa tal-istess awtorità billi dawn ix-xogħlijiet jiksru l-provvedimenti tal-att dwar l-ippjanar tal-iżvilupp. Apparti li ġie ppreżentati rapport tal-Ombudsman rigward ix-xogħlijiet li saru b'mod irregolari f'Kemuna, f'din il-laqgħa mal-President issemmew ukoll l-isfidi u l-miri li pajjiżna falla fil-qasam tal-immaniġjar tal-iskart. F'din il-laqgħa Robert Kutajjar f'isem il-Partit Nazzjonalista saħaq li l-attaġġament tal-Gvern u tal-entitajiet tal-Gvern fil-konfront tal-ambjent mhumiex aċċettabbli u għandhom jiġu ikkundannati. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista qed titlob iktar trasparenza fl-operat tal-era u fil-jiem li ġejjin l-Oppożizzjoni se tkun qed tressaq proposti u inizjattivi favur l-ambjent għaliex il-Partit Nazzjonalista jemmen li danu settur li jilab ir-rwol importanti fuq il-livell tal-ħajja tal-poplu kollu.